F'ċerimonja mimlija ferħ u entużjażmu, il-Partit Laburista laqa lill-Atleti Maltin tal-Special Olympics fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista sabiex jiċċelebra s-suċċessi li dawn l-atleti kisbu f'isem pajjiżna. Kien biss ftit tal-jimilu li dawn l-atleti ritornaw Malta minn Abu Dhabi u sabu jistennewhom ċelebrazzjonijiet kbar fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta wara li rebħu total ta' 40 medalja bi 12 minnhom ikunu tad-deb. Il-Deputat Prim Ministru Chris Fearne taħar lil dawn atleti għal partiċipazzjoni tagħhom. F'kumment ma' One News, il-President ta' Special Olympics Malta u Chairperson tal-Fondazzjoni Marigold, is-Sinjura Michelle Muscat, spjegat kif tul is-snin dan it-tim kiber bil-bosta u bekk komplet tappella sabiex aktar atleti jingħaqdu ma' din il-familja sabiex jilħu l-potenzjal kollu tagħhom. Rridu nibqgħu issa naraw kif inżommu l-atleti tagħna għaddejjin bit-training ta' kuljum, imma wkoll inħeġġu nies oħra, żgħażagħ oħra jipparteċipaw. Għax lantana wara kollox hu li kemm jista' jkun li tfal li għandhom ċertu challenges mhux biss jiġu hemmhekk u jingħaqdu magħna u jkunu parti minn familja, imma wkoll jagħmlu l-almu tagħhom biex jilqu il-potenzjal kollu tagħhom. One News tkellem ukoll mal-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista Dhabi fejn qal kif huwa ta' onura lina l-Maltin illi għandna atleti daqshekk iddedikati li jirrappreżentaw lil pajjiżna. Nawguraw aktar suċċessi għal-futur u jiena perswas li bil-ħidma li għaddejja mid-diriġenti perswas li se nkomplu nġibu aktar riżultati lejn pajjiżna. Ma' One News tkellmu wkoll żewġ atleti li rappreżentaw lil Malta f'dawn l-aħħar Special Olympics fid-disciplina tal-atletika. Kienet esperjenza sabiħa ħafna, intqajna ma' ħafna nies differenti u pajjiżi differenti. Ejnitni nikber bħala persuna, mhux biex bħala atleta. Kien hemm ħafna atleti ġodda li qatt ma rajt pajjiżi oħrajn li ħadd pjaċir ħafna milna ħbieb. Koll kienet esperjenza li ma ninsiha qatt u għalija tibqa' l-isbaħ waħda jista' jkolli. Waqt iż-żjara tagħhom l-atleti Maltin kollha ingħataw flok b'messaġġ Meet the Determined illi tirrifletti d-dedikazzjoni u s-sagrifiċċju illi jagħmlu dawn l-atleti biex kisbu riżultati mill-aqwa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.